Il-Partit Laburista tilef il-kuntatt man-nies. Sosna dan l-eks Prim Ministru Joseph Muscat meta mistoqsim il-ġurnal Times of Malta dwar ir-riżultat elettorali jekk kif insista illi il-kandidati indipendenti kienu aktar awtentiċi. L-eks mexxej tal-Labor illi preżentament jinsab akkużat bi frodi u ħasil ta' flus brabta mal-inkjesta Vitals saq illi il-kuntatt tal-Partit Laburista mal-elettorat ta' tmexxija ta' Abela spiċċa ittikel. Joseph Muscat insista li l-Labor irrid jilqa' fiħdanu lil kulħadd u mhux ikollu strateġija ta' reazzjonijiet mingħajr ħsieb jew mingħajr is-sosten popolari tal-elettorat. Attakk wieħed wara l-ieħor fil-konfront ta' tmexxija ta' Abela tant li fl-aħħar jiem qed jidher aktar minn qatt qabel illi il-faxxa ta' Muscat qed toħodha kontra dik attwali ta' Robert Abela. Joseph Muscat kompla jinsisti li l-Labor għandu bżonn strateġija ċara fatt illi jfisser illi skont Muscat taħt Abela din l-istrateġija m'għadix teżisti. Attakk fuq it-tmexxija u l-leadership Laburista. Mistoqsi jekk jaħsibx li hu nnifsu ħalla effett fuq ir-riżultat elettorali, Joseph Muscat sostna li huma in-nies illi jiġġudikaw jekk affettwax fil-pożittiv jew fin-negattiv. U staqsa jekk ir-riżultat u xmertu tiegħu jew tal-aġir tal-gvern. Intant Muscat kritika l-fatt li Robert Abela niżżel lin-nies jiċċelebraw ir-rebħa elettorali tal-Parlament Ewropew quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Kif saq illi tali avveniment stona għal kollox mal-votant Laburista illi skontu ivvota biex iwassal messaġġ.